Live in studio with Ta One HD and a Carl Stanio Navarra, Ua Wek Yib da Piazza. Insieme al come esiste le spettatori, l'Akumar programmi Hormis in Silla Piazza, all'um il Gima 26 ta' Meju, fadilna 10 all'elezioni generali. Vakru kum ukoll li għandkom sa' għada f'nofsinhar biex iġru l-karti tal-voti mill-assist tal-Pulizija, inkella mbagħad ikollkom tiġbruhom mill-uffiċċji tal-Kummissjoni Elettorali. Allura importanti li tiġbru dak id-dokument tal-vot. Niftu dan il-programm il-lejla, nibdew bl-ewwel filmat fejn nittama li min qed suppost joffrilna il-proposti tiegħu jismana ċaru tont. Għaldastant naraw min huwa l-ewwel personaġġ li se nitkellmu dwaru. Ovvjament se nitkellmu dwar il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Nitlob id-direzzjoni li bdew il-filmati u hekk qed naraw il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Sissa naraw kwiet hawnhekk qiegħed. Simon Ħareslaw jekk jogħġbok biex nistgħu nitkellmu fuq il-proposti tiegħek. Iva, tajjeb, ġibt l-attenzjoni tiegħek. All right. M'għandu xejn xejn, ma nafx. Simon, jekk jogħġbok. Kap tal-Oppożizzjoni, awek. All right. Mbagħad ovvjament qed titkellmu dwar Simon Busuttil dalgħodu nieda proposta li s'issa għadna ma nafu xejn dwar kemm se tiġi verament tiswa din dan il-proġett u kemm se jkun fattwali. Però bdejna bi problema għaliex tarulu l-karti. Ħanaraw dan il-filmat fejn ovvjament kellu jiġi interrott għaliex kellu bżonn illi jara dik il-karta speċjali. Il-filmat Jista' xi ħadd tiġibilli, please. Mela le, ħanaraw x'kienu dawn l-affarijiet. Mela, ħanibdew nisimgħu kemm jiftakar f'dawn l-affarijiet li saru u jibda billi attakka l-infrastruttura illi gvern immexxi minn Joseph Muscat qed jgħid illi fassa l-proġetti li bdew il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern li mhu minnu assolutament xejn. Ħanisimgħu kif tkellem. L-unika proġett li beda u għal-kem biex nkunu preċiżi kienu kol infassal minn qabel, imma l-unika proġett li beda u il-proġett tal-kappara, il-kelma kappara, ta' kappara. Sa' fuq il-votanti temmek, kemm jirrispettaw. Mela, però l-kbira ġeja issa, sinjuri, għaliex hawnhekk qed nitkellmu issa fuq il-proġett li vara llum biex iwieħed il-poplu Malti mħabba konġestjoni ta' traffiku li sa jħaffef il-proċess billi jintroduċi sistema ta' tram. Qed nitkellmu dwar biljuni ta' mhux miljuni, biljuni fejn se jġibu l-flus għadni ma nafx. Ħanisimgħu dan id-diskors ta' Simon Busuttil dalgħodu. Dan il-master plan illi rridu nagħmlu kemm jista' jkun malaj. Għana ser nkunu flessibli biżejjed illi naraw min ħireġ bl-idejat jekk għandux l-istess idea bħal tagħna. Stop, stop, direttur, u paċenzja. Ġifieri, da, stop, direttur, u paċenzja. Mela, jekk qed tissegwu sew, dan qed jgħid. Mela jien għandi l-proposti lesti biex immur għall-elezzjoni għax qed inwiedkom tram. Issa x'qed jgħid fl-istess ħin. Jekk intkom għandkom xi idea taħjar minn tiegħi, resquhom ħalli naraw jekk nistgħux naranġaw jew hemm bl-iskuża tal-flessibilità. Rada xej fuq xiex iridkom tivvotaw, ħankomplu. Jekk għandux idejat aħjar u ser inkunu open-minded. U allura naraw idejat. Bibgħat infetaħlaw jew lem. U naraw kemm jiswew. U għal stop, oħra. Naraw kemm jiswew. Ġifieri inti ħadd tiġi tgħid, qed titlobni l-vot. U ma tafx kemm hija jiswa l-proġett tiegħek. Jiġifieri jien irrid nikkalkula kemm sa żid li t-taxxi biex tagħmel tajjeb għal dan il-proġett. X'minx imkienx tiġibhom il-flus, kompli. Nix aħna issa nitlu fid-dettal ta' kemm tkun il-biljett biex inti fuq. Ukoll tajba oħra, stop. Ġifieri inti meta tmur biex tieħu trasport, dan ta' sistema ta' trasport alternattiv fi stadiġan, hawn xi ħadd igor fuq is-sistema ta' trasport pubbliku f'pajjiżna bħalissa le, għax is-sistema ttranġat kif għandha tkun u rridu niftakru li l-istess nies li qegħdin jagħtu l-pariri ta' Simon Busuttil mhux ta' bxej li hawn din l-konfużjoni kollha anke għall-introduzzjoni ta' xi ħaġa li importanti bħalma hija di li tipproponi bħal tram, il-laqas bissu kapaċi għedinna kemm se tiġi tiswa għalija għalik u għalikom hemm barra biex tirkbu fuq da la darba l-estih issa aħna għandna idea. Illi meta il-Partit Nazzjonista nieda proġett infrastrutturali kbar kien jgħidilna ħaj jifetaħ din il-ġurnata u jgħaddu snin u snin u snin bħal Malta ċirkewwa li ħadu madwar 17-il sena biex l-istewħ. U jrid jgħidilna illi fl-ewwel 5 snin ikonna l-ewwel sistema topera. Ħanisimgħu.
Mill Hansi Bomlok. Li mumma mi xara ta' tija rabba tu għemmin rabba wahda. Jidirli. Ħaj, ħajftakar il-rabba. Talim rabba. Għax għandu għalaw dex ukoll. Marsal Forn, u minn Marsal Forn tati għal-Rabat. U anki kiku kella tiġi illi tintmiss xi biċċaw diżet ikollna morru il-Parlament għal-vot bżewġ terzi. Stop oħra. Ġifieri, biex tmur il-Parlament biex tilleġiżla biex ir-rotta tgħaddi minn żona ta' Audi Z għax ma jrix illi tgħaddi minn żona ta' Audi Z. Tista' timmaġinaw kemm ħajdun dan il-proċess? U waqt li tkun qed tagħmel iskavi biex jgħaddu daw il-famużi mini fim fejn għandha tħaddi dit-tram. Għandna pajjiż ta' tant arkeoloġija storika. Xa jiġri kull darba li jifqu biex joqogħdu jagħmlu daw l-iskavi u jkollok issofra tendenza li twaqqaflek il-proġett. Dan mhux proġett ta' ħames snin, ta' qed nitkellmu proġett ta' għall-inqas 30 sena qed nitkellmu ħa nisimgħu nerġa'. Hija ironika u li xaħat mill-kamp tal-Partit Laburista isaqsi għad-dettalji. Dakka, mela. Issa, proġett bħal da, irrit il-power. Titħadmu b'xi ħaġa, bil-gas, biż-żejt, xi ħaġa, irrit il-power, l-enerġija. Issa, aħna għandna biżejjed enerġija x'niġġeneraw biex inħadmu xi ħaġa bħal di, di bażikament trid power station għaliha biex tkun effettiva. Ara x'qal? Lima tip ta' elettriku se tkun qed tuża u mill-lima source se tkun qed iġibu ġifieri mill-lima power station. U l-mistoqsija. Mill-elektrogas. X'daħqa dik, x'daħqa dik. Naħseb intom ukoll qed titqu biha. Però erħu dan il-kwistjoni ta' dwar it-tram. Il-Partit Nazzjonalista kompla bil-kampanja tiegħu u donnu f'ċertu momenti jinsa fejn qed jikkampanja. Bħalma ġara l-bira fil-għaxija. Ħanisimgħu l-Beppe Fenech Adami. Grazzi ta' din il-merħba sabiħa li tajtuna il-lejla ġewwa għall-Balzan. Għallija, sorry, għallija, għallija. Gaf da. Għallija, għallija. Gaf kbira. Jinsultom f'wiċċhom nista' ħallija. Vera ġiri, imma m'għandhomx jaqsmu żewġ lokalitajiet totalment differenti u jagħmlu parti mid-distrett, jiġifieri. Ħajma. Però mbagħad ngħaddu xi kultant ikollu xi blanks ġo moħħu Beppe Fenech Adami għaliex il-biraħ għal ħaġa wkoll ftit wara dak li żball. Li naħu kien żball l-oħxon li qala, naħseb kienet offiża lil kulħadd ħadd isimgħu. Erba' snin li jaru ilu intom f'dajtu lili u l-uffiċjali kollha tal-partit bir-responsabilità illi narġaw nibnu l-partit u nagħmluh mill-ġdid partit tan-nies. Aha, partit tan-nies. Ġdid. U kien hemm. Erba' snin ilu kien segretarju parlamentari, ma ninsewx. Flimkien ma' noħraħin li hemm preżenti fil-partit bħal Giorgio Pulicino, xfir da kollha jinsew, da partit ġdid. Mbagħad għandna oħra insult lilna, lill-anzjani speċjalment illi meta jmorru biex iġbru l-mediċini li niftakru sa' erba' snin ilu kollox kien autostok u issa x'qed jgħid? Uhom biex intukom il-mediċini kollha b'xejn. Kollha. Temnuħ. Imma temnuħ fit-tlieta ta' Ġunju tridu taraw lil min sa temnu fuq dawn l-affarijiet għaliex mhumiex ċajt. Però mhux ċajta sa tkun issa kif qed iħarsu lejna kif qed iħarsu lejn l-elezzjoni ġenerali. Għaliex Claudette il-bieraħ tkellmet ukoll ġo ħallija u wissiet lil kulħadd ara x'ħajamlu waqt l-elezzjoni. Din id-darba ħanoqgħdu għassa ħafna. Ħafna iktar milli qadna d-darba l-oħra. Għalhekk iġbru l-voti tagħkom u morru votaw għaqdu d-mir tagħkom biex ħadd ma jilabax imbagħad biex iwaħlu fina u jgħidu isma' hemm il-lob ma trid xejn, ha? Ħajma, imbagħad hemm kandidati oħrajn li laqas biss nafx isimhom għaliex huma ġodda u tantu hekk tantu huma ġodda laqas biss jafu x'qed jgħidu, ħan nisimgħu u wara jekk tifhmux. Kull politikant għandu ikun diletta. Ta' mexxej u reprezentattiv għall-elettorat billi ikun ta' eżempju. Għalhekk noqogħdu attenti kif nagħtu il-messaġġ tagħna. Aha. Noqogħdu attenti kif nagħtu l-messaġġ tagħna. Forsi għal salvu mal-lija qed jgħid, ma nafx. Issa mbagħad hemm kandidat ieħor jidhirli tal-Partit Demokratiku, għan nisimgħu kif tkellem. Nassigurakom li fl-erba ta' Ġunju sewa, it-tlieta nivvotaw. Jekk tivvotaw biħsieb konsiderazzjoni u tħarsu lej is-sitwazzjoni kif inillum il-ġurnata, verament ikonna gvern trasparenti.
Imma trasparente mhux kif inhuma daw illum il-ġurnata li laqas tarhom. Kif x'inhidi? Ma fimtix. Għalhekk, morru fit-tlieta ta' Ġunju u jfutaw għal Malta. Daħur il-kalendarju sew. U għamel alarm ukoll biex inqumu ftit. Għandna kapolavur ieħor, issa kandidati laqas jaf li hawn xi gżira reġun diġà ilha minn meta tħallna fl-Ewropa, ħanara. Il-programm elettorali għal-Għawdex biex nġibuħ gżira reġun ħalli tkun tista' tikkwalifika għall-fondi tal-Ewropa. Għaliex dal-aħħar x'kienet qed tagħmel? Tikkwalifika dak il-flejs kollha li kienu budgetjati speċjalment għalli għax gżira reġun. Issa skoprewha di ilna tħallna fl-Ewropa 13-il sena. Ajma. Mbagħad għandna kapolavur għall-artist il-kbir David Tejk. U jiena u gost nippreżentaħ għaliex tit for tat. How is it possible, Alonna? How is it possible that it kellem like din? Għanġa nisimawħ, għan parti uħra. Għax din importanti nisimawħa. Għadbirom isma nisptar tawdex. Aha. Il-Partit Nazjonalista jerġaj teħel n-nis. Ummema. Alonna, how is it possible? Użgur, how is it possible? Hemm qiegħda fil-programm elettorali u qed huwa. L-ikbar oxenita fil-manifest elettorali. Il-Partit Nazjonalista ti wieħed illi kif jidħol fil-gvern tajjeb, imur dritt l-isptar ta' Għawdex u jgħidha hekk reġa' tagħna. L-iktar ħaġa li ma tistax tagħmel f'pajjiż li huwa membru fl-Unjoni Ewropea, ir-rinazzjonalizzazzjoni ta' assi li kienu privatizzati. Li sa nirridu naraw Brussell kif tirreaġixxi għal ħaġa bħal dik. Nesew li hemm commitments speċifiċi bejn gvern u privat li huma miljuni kbar intizi biex jittejbu l-kwalità ta' saħħa tal-għawċin u li jġibu l-pazjenti minn barra biex jingħataw kura speċjalizzata ġo Għawdex taħ ħajkollhom sptar Għawdex ħadkollkom sptar illi se jkun state of the art. U magħha biex ma ninsewx, se jkun hemm l-Iskola Medika ta' Barsi hija fost l-aqwa universitajiet tas-saħħa fid-dinja. U il-multiplier effect ta' dak l-investiment kollu li tisir fis-saħħa f'Għawdex se jbbenefikaw l-Għawċin kollha. Erħi d-diskors dwar il-fondi reġjonali ta' Għawdex illi daw issa ftakru li hemm il-fondi, għax daw il-fondi diġà ġew għamu fil-fatt kienu negozjaw huma stess qabel ma tilfu l-gvern. Insew daw jiġri issa tgħidu li għadu jagħmlu minn Għawdex gżira reġun. Diġà hi gżira reġun. Però din hija l-biċċa importanti li rridkom tisimgħu u ara lil min temnu għaliex meta tixħalu r-radju tisimgħu l-odju, l-odju ta' jiġifieri. Mbagħad tisimgħu messaġġ bħal da għajdli lil min temmen int li qed tissegwini meta tisma' diskors bħal da. Qed nagħtu lill-kelma tagħna lil kulħadd. Il-Partit Nazzjonalista ma jagħmel vendikazzjonijiet ma' ħadd. Japplawduh l-istess bniedem illi ma xebax iċempel lil diversi nies jajjarhom b'isimhom bil-familja bil-konnessjonijiet kollha. U jridna nemnu billi Partit Nazzjonalista elett fil-gvern ma jwettaqx vendikazzjonijiet. David, sell it to the Marines. Ħanidu break għal ftit minuti, niġu lura nibdew id-diskussjoni tagħna fuq serjetà għaliex pajjiżna reġa' irreġistra surplus ieħor fl-ewwel ftit xhur ta' din is-sena. Ibqgħu magħna. Introducing MyDear, cool modern design with A++ efficiency. With plug-and-play connectivity, your smartphone gives you total control. Just one of the many features. Starting from €550. Call us on 21389389. Wara l-eluq tal-Power Station tal-Marsa, weda li qatt ma seħħet għal numru ta' snin, il-Power Station tal-Marsa illum tinsab magħluqa darba għaldejjem. Il-gvern ser ikun qed jagħmel il-passi li jmiss biex jibda r-riġenerazzjoni ta' dan is-sit u b'hekk ir-residenti tan-nofsinhar ta' Malta jgawdu minn ambjent aħjar. M'għandekx ħin u trid tevita traffiku? Għamel ix-xirja online fuq sparklimage.com.mt u nieħdu ħsieb li waslulek l-ordni sa wara l-bib. Il-prezzijiet ta' Sparklimage għalik minn fejn trid u fix-xin trid. OSS Orthopedic Sleep System.
Recliners motorizzati ta' kwalità superjuri, bżewġ muturi kompluti bil-powerlift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Sodot motorizzati kompluti bis-saqqu tal-latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat. Kumdità assoluta. Recliner's more comfortable. Mine. Mother, they're teasing me. Thomas? Haha, you're in trouble now. Ċempelissa fuq 21347122 jew 3 għal Malta, 21561742 għal Għawdex, jew żur is-sit tagħna www.oss.com.mt. U tinsiex, raqda tajba mhux kapriċċ, imma neċessità. Parola di nonno Tommaso. Siete o sed, boy! Are you sleepy, need a bed? Perfect comfort straight ahead. OSS. Comfort at its best. Soċjetà moderna tiddistingwixxi ruħha bis-servizz għall-ħarsien tal-protezzjoni liċ-ċittadin. F'pajjiżna għandna l-Akkademja għall-Korpi Dixxiplinati b'taħriġ għall-iżvilupp kontinwu professjonali lill-4,500 membru tal-Pulizija, l-Armata, il-Protezzjoni Ċivili u l-Faċilità Korrettiva ta' Kordin. Jiena taw ukoll opportunitajiet internazzjonali għal taħriġ speċjalizzat madwar id-dinja b'investiment ta' aktar minn 7 miljun euro. Sabiex nipproteġuk. U speċjalment illi qiegħed jerġa' jagħmel il-politika interessanti għan-nies. Il-lingwaġġ li użaw. Il-politika trid tkun interessanti għan-nies minha tkun relevanti għal ħajjithom, tbiddilhom ħajjithom, ittihom drittijiet li ma kellhomx, ittihom xogħol. Dik tagħmel il-politika interessanti. Għadhom kif ippruvajtu li kemm aħna poplu li għalha. Illum il-ġurnata sajmin fil-kap tal-Oppożizzjoni qed naraw ma jaqbilx magħna u anjorant. Irridu neħol il-Joseph Muscat. Jiena naħseb li bżajna fil-klib. Il-ħin kollu jisemmu Joseph. Hemmhekk turi biċċar li jridu l-poter, irridu jneħħuh minn hemm. Il-kilba li għandhom assiġġu tal-poter u lejra għal Joseph Muscat u l-Gvern Laburista qed wassalhom għal din negattività kollha. Sirri nilqakom mal-tieni parti tal-programm Pjazza u biex nibdew nitkellmu dwar l-aħbar pożittiva ħafna li fl-ewwel terz ta' din is-sena il-Fond Konsolidat kellu surplus ta' 21 miljun. Jiġifieri għall-ewwel tliet xhur ta' din is-sena irreġistrajna surplus ieħor ta' 21 miljun u dana fuq is-surplus tas-sena li għaddiet, jiġifieri għalqna s-sena li għaddiet l-2016 b'surplus ta' 100 miljun. Il-Prim Ministru Joseph Muscat kellem ftit tal-ħnilu dwar dan nisimgħu daqsxejn. 26 jum tal-kampanja illum ħarġet l-aħbar li matul l-ewwel erba' xhur ta' din is-sena il-pajjiżna baqa' jagħmel surplus. Ġifieri s-surplus ma kienx xi ħaġa ta' darba tal-2016, manka matul dan l-ewwel erba' xhur għamilna 21 miljun surplus fil-fond konsolidat. Dan huwa l-aqwa riżultat li qatt kiseb pajjiżna f'dan il-perjodu fl-istorja tiegħu. Dan jfisser li l-kompetenza ta' kif tmexxi l-ekonomija qiegħda turi riżultati dan huma riżultati li ħajbqgħu magħna jekk inżommu din
id-direzzjoni. Ma nistgħux nissugraw l-ekonomija, l-postijiet tax-xogħol, il-finanzi, is-saħħa li qed jibni pajjiżna billi konna koalizzjoni ta' konfużjoni, il-kaos li jġibu magħhom Simon Busuttil u Marlin Farrugia li m'għandhomx il-kredenzjali biex jmexxu l-ekonomija. Min-naħa tagħna, bit-tim tagħna ħankomplu nieħdu d-deċiżjonijiet, deċiżjonijiet ċari, deċiżjonijiet li diġà ġabu riżultati, l-aqwa riżultati fl-istorja tal-pajjiż u ħankomplu nagħtu riżultati saħansitra aħjar. Mela, dak kien il-Prim Ministru Ftit tal-Ħinilu fuq il-xandira Facebook Live li qed jagħmel ta' kuljum f'din il-kampanja elettorali nilqa' miegħu fl-istudio l-Alex Muscat, kandidat tal-Partit Laburista fuq 8 u l-11 il-distrett u l-Robert Boċ, analista finanzjarju. Insemmilkom sinjuri. Mela, smajna hemmhekk il-Prim Ministru jgħid illi dawn huma kisbiet ekonomiċi u finanzjari għall-pajjiż li huma importanti u l-għażla u dim l-elettorat hija jekk inkomplux din it-trend ta' tmexxija għaqlija fil-finanzi pubbliċi biex bekk il-Gvern ikun jista' jagħmel il-proġetti fattuali, kostjati, jew inkella indawru l-reġgħu l-oslura u nagħtu l-pajjiż u l-finanzi tal-pajjiż lura f'idejn persuni illi s'issa uraw inkompetenza anki fil-previżjonijiet fiskali. Ħanibda b'Robert għalissa ġdina iktar hija teknika. Il-kelma li oġbitni li semma l-Prim Ministru hija l-kompetenza. U allura wieħed jgħid imma aħna verament x'ġibna lejn il-pajjiż. Wieħed iħares lejn l-2013, meta Malta daħlet l-Excessive Deficit Procedure wara li kienet ħarġet u reġgħet daħlet, jew wara l-European Commission proponiet li tibqa' fl-Excessive Deficit Procedure, kien hemm xattiċiżmu kbir, u xattiċiżmu kbir mhux mill-Gvern Malti, mill-European Commission. Meta l-Gvern Laburista fl-2013 nieda l-programm tiegħu elettorali, l-European Commission kienet għalet ċarru tont illi Malta ma tistax tilħaq il-targets tagħha. Il-targets tal-Gvern Laburista kienu ambizzjużi għalfejn għax kien hemm problemi ħafna fis-settur tas-saħħa. Kien hemm problemi ħafna problemi kbar fis-settur tal-produttività fil-pajjiż, fis-settur tal-manifattura, kien hemm problema fil-kompetittività tal-pajjiż. Kien hemm problema li l-ħaddiema mhux qed isibu l-lejber ma mhux qed isib influss ta' ħaddiema f'dan is-settur. Kien hemm problemi fiskali li għandna bżonn inżidu taxxi fil-pajjiż. Dan kien fl-2013 l-opinjoni li ħarġet il-European Commission. Jiġifieri l-European Commission kien qed tbassar fl-2013 sitwazzjoni fejn id-dejn tagħna kien ħajibqa' elevat ħafna, ġara f'erba' snin biss. F'erba' snin biss rajna sitwazzjoni il-kontra minħabba l-kompetenzi ta' dan il-Gvern, tal-Ministru tal-Finanzi tagħna, rajna sitwazzjoni kompletament bil-kontra. Rajna sitwazzjoni fejn il-parteċipazzjoni tal-ħaddiema żdiedet, rajna sitwazzjoni fejn il-parteċipazzjoni tan-nisa żdiedet fl-ekonomija, rajna l-Gvern jaħdem mas-settur privat, rajna influss ta' investiment qawwi. Rajna flus fl-investiment tal-enerġija li kienet waħda mill-ikbar concerns li l-European Commission kienet semmi dak iż-żmien li l-enerġija tagħna hija problema kbira fejn jidħol il-fiscal discipline tagħna. Rajna sitwazzjoni fejn il-Gvern żied id-dħul tiegħu minkejja li m'għamilx austerità fil-pajjiż. U llum qegħdin naraw sitwazzjoni allura fejn l-ekonomija tagħna għandha sitwazzjoni ta' tkabbir ekonomiku li ma rajniex bħalu fl-2014 u 15 għandha tkabbir ekonomiku li laħħaq il-medja ta' 8%. Kull sena wara sena b'dawn l-erba' snin, kemm mort ngħidu nistgħu nkunu aħjar minn hekk dejjem suċċess wara suċċess wara suċċess. Il-Gvern qed jippjana li fil-programm tiegħu għaliex il-Gvern mhux biss nieda programm elettorali, il-Gvern għal ukoll li isma' aħna għalkemm huwa immirat u anke bir-rapporti tal-European Commission li ħajkun qed tkabbir ekonomiku medju ta' 4%, bil-proposti tiegħu daħħal jilħaq 2% aktar, medja ekonomika ta' 6%. U dan kollu ħajwassal għadura li s-sostenibilità tal-finanzi tagħna ħajbqgħu hemmhekk. Allura x'rajna? Rajna sitwazzjoni fejn il-surplus li ħaqna s-sena li għaddiet komplejna sostnuh din is-sena u ħankomplu sostnuh għas-snin li ġejjin. Jiġifieri il-pajjiż tagħna qed jilħaq dal-ġid ekonomiku, qed jirriżulta f'aktar tkabbir minħa tal-employment, fl-aktar flus fil-but, il-produttività żdiedet, il-unit labor cost naqas fir-realtà, jiġifieri il-pajjiż qed ikun iktar attrajenti għall-barrani. U dan qed iwassal allura f'sitwazzjoni fejn il-Gvern m'għandux bżonn jirkorri biex iżid it-taxxi u biex iżid l-austerità kif hemm il-pajjiżi barranin oħrajn ħalli it-targets Ewropej jintlaħħu. U il-Gvern qed jilħaq dawn it-targets Ewropej.
għaliex qed kun hemm tkabbir ekonomiku sostenibbli u rajna f'dawn l-ewwel erba' xhur li dħul mill-income tax żdied minkejja li ma żdiedx l-income tax, idħul mis-social security żdied minkejja ma żdiedx social security, rajna idħul mil-vet żdied. Ġew il-konsum u konsum tajjeb. Plus li hemm issa programmi sħaħ ta' fondi mill-Unjoni Ewropea li qas biss għadhom bdew jitmissu li dawn ukoll ħajkomplu jikkontribwixxu biex it-tkabbir ekonomiku jibqa' sostenibbli. Alex, inti ovvjament dawn segwi daw l-affarijiet, eċetera, però inti wkoll bħala kandidat tisimha' mill-ant in-nies li ddur bib-bib u nassigurak li forsi tikkorreġini inti, però hemm barra il-perċezzjoni tan-nies hija li qatt ma kellna żminijiet tajbin daqs daw. Dik verità, Robert sema punt importanti ħafna, kompetenza. Sew. In-nies hemm barra illum iserħu moħħhom illi Karl. Hemm gvern kompetenti fiskalment u ekonomikament. Serħan il-moħħ. Hemm dak is-serħan ta' moħħ. Illi kważi illi ferba snin biss. Jiena kont inħabbad il-bibien qabel l-elezzjoni ġenerali għaddiet. U ovvjament inħabbadhom issa wkoll, ġiri bqajt għaddej all the way. Qabel il-concerns kienu isma' jiena kif ħallaħħaq sal aħħar dax-xahar. Qabel il-concerns kienu isma' jiena s-saħħa ta' flusi mhumiex biżejjed. U qed titorob iktar għalfejn. Għax hemm busutik dejjem jirrepeti. Għaliex hemm in-nies hemm barra ma jlaħqux sal-aħħar tax-xahar, eċetera. Ma ngħid skusi, dan sa l-konti ta' dawlu l-ilma. Li qatt fadal nies li għadhom ma jlaħqux hija verità. Però id-differenza enormi li għamilna fil-ħajja ta' nies dal erba' snin hija realtà wkoll. Illi kif qal kif semma Robert, ħafna miżuri tal-gvern waslu biex in-nies għandhom iktar flus fil-but. Għax għandhom iktar flus fil-but. Ewlenija fosthom kienet il-miżura ta' dawlu tal-ilma. Il-miżura ta' dawlu tal-ilma ma kienitx forma ta' sfida politika li l-Partit Nazzjonalista qolla. Korrezzjoni loġika. U aħna ridna b'xi mod iraħsuhom, ma kienx dik, imma kienet li inti l-kontijiet finalment joqtu il kulħadd, il-kbir sa' żgħir, il-rispettivament. Issa il-moment li inti frankajt dawk il-flus li qabel kont qed tonfoq kull xahar, inti dawk il-flus ma tħares lihom, infaqthom biex qed tgħix aħjar. Jekk inti nfaqthom, xaħat għalaxħum. Jek xaħat għalaxħum, reġa nefaqum. U xa tiġi mela? Mela, kif għal Robert ukoll il-VAT, il-gvern ġabar iktar għax il-konsument jizdiet għax hemm iktar flus fil-bit tan-nies. Allura l-ekonomija qed tirriġenera ruħha. Illum in-nies erba snin ta' dan il-gvern, ġiri fl-ewwel erba snin tagħna, iserħu moħħhom. Illi finanzi, meta aħna konna ngħidu qabel elezzjoni ħajkun hemm gvern bil-għaqal bit-taxxi tal-flus il-poplu, dik jafu li llum hija kważi given. Ġviri, in-nies kultant jinsew li din il-kompetenza u serjetà fiskali u ekonomika da' warna rotta ferba' snin biss. Ġviri, safti tilu, n-nies kienu jafu li jisma' gvern huwa normali li jiddejjen li jonfoq ħafna iktar minn kemm jaqla illi jissetja l-midja li nnifsu u ma jelħaqhom qatt. Dik kienet norma fil-passat. Kanzi kienu jgħidu għax għandna x'nuru bihom għalihom. Din hi normal illum Karl ġiet illi l-Ministru tal-Finanzi jissettja targets u kull darba jaqbishom. Fil-passat konna nissettjaw targets u kull darba ma nimmitjawhomx. Illum nissettjaw targets. Nilħquhom u naqbżuhom. Dik id-differenza. Illum il-poplu minn barra jserraħ moħħu. Ġiru jaf illi anke x-xogħol tiegħu, jaf illi xogħlu huwa b'saħħtu, jaf l-ekonomija hija b'saħħtha allura jaf li hemm id-domanda. Però xorta li jagħmlu ħsara fiha di, jiġifieri l-ekonomija sejra tajba ħafna. Jagħmlu ħsara mal-baranin, però mbagħad meta tinsaqsu l-baranin jgħidu isma' il-verità hi li intom sejrin tajjeb ħafna. Palma tkellem Ed Baum, Miralija Ed Baum, Ed Nussbaum li huwa il-kap eżekuttiv ta' Grant Thornton International. U dan ta' intervista lil The Times ma' Vanessa McDonald fejn saqsitu isma' minn 0 sa' 10 blaxa tkun l-ogħla punt. Kif poġġi l-Malta f'dak l-indux għasamma l-attrazzjoni tagħha bħala post tal-investimenti internazzjonali u għas-servizzi finanzjari? Ħana raw x'wieġeb. On a scale of 1 to 10, 10 being the best, how would you regard Malta's reputation as a financial services jurisdiction? Well, right now I think it's very strong, at least 9 plus. Malta has a strong financial services sector, great talented workforce. It's got the right business environment in general. Now, there's always ups and downs, there's always bumps in the road with any country, but I think Malta will get past those. So I think from an overall long-term perspective, and even in the short term, Malta is a great place to be doing business and a great place for the financial services industry. Nussbaum li huwa kap eżekuttiv tal-Grant Thornton International, mhuwiex xi ħuta żgħira data fil-servizzi finanzjari. X'saħseb inti, Robert?
laqat il-musmar 9 plus out of 10 jati. Aħna pajjiżna għandna settur ta' servizz finanzjarju illi huwa attrajenti għall-barrani. Illum għandna barranin li jiġu investu ma tax l-ewwel ħaġa l-workforce tagħna huwa highly qualified. Illum is-sib fis-settur tal-workforce tagħna nies fl-IT, nies accountants, avukati tajbin li kollha tispeċjalizzaw f'dan il-qasam. Għandna sistema attrajenti ħafna fiskali. Is-sistema fiskali tagħna mhix vera hija xi tax haven, aħna kull kumpanija Malta tħallas l-istess rata ta' taxxa, ma nagħtu inċentiv il-barranin biex iħallu flushom Malta u mhux jogħduhom barra, ħalli jkomplu jinvestu Malta. Għandna sistema b'saħħitha ħafna fis-settur bankarju, il-banek tagħna. Sodi jaddu mill-stress test automatiku, għandna deposit guarantee scheme, għandna l-investment compensation scheme, għandna liġi finanzjarja, l-investment compensation act, per eżempju, liġi finanzjarja b'saħħitha. Dawn kollha huma ta' serħan tal-moħħ għall-barranin li jiġu jinvestu fil-pajjiż tagħna. Ejja ma ninsewx li aħna qegħdin f'Ewropa, l-ebda pajjiż fl-Ewropa m'għandu l-istess tassazzjoni, jekk tħares lejn Ċipru, it-taxxa tagħha hija 12%, jekk tħares lejn Irlanda, it-taxxa tagħha hija 12%, jekk tħares lejn il-Bulgarija, it-taxxa tagħha hija 10%. B'ħafna pajjiżi barranin qed inniżlu għall-livell tat-tassazzjoni tagħhom, allura aħna x'aħna qed nagħmlu ħażin billi verament qegħdin nagħmlu sistema attrajenti għal min irid jinvesti fil-pajjiż. U hija ma ninsewx ukoll li aħna mhux vera għandna sistema ta' offshore, l-offshore hija li nqatat żmien kbir. Jekk iridu nitkellmu fuq offshore u nitkellmu meta konna blacklisted fid-disajnijiet, nistgħu nitkellmu ma aħna b'responsabilità kbira politiċana bidluha f'sistema ta' onshore, bidluha f'sistema ta' rivoluzzjoni tat-taxxa għal barranin li qed jinvestu Malta. U allura l-investiment qiegħed jikber u jinemmen li l-politikanti kollha u l-setturi kollha għandhom ikomplu jaħdmu biex ikomplu jsaħħu din is-sitwazzjoni tat-taxxa tagħna. Alex, ħaġa li qed issir ovvja u nistenal u bdi f'din il-parentesi għax irbad irid ingħaddu biex nitkellem ma' Dr. Alfred Sant, qed isir ħafna tbeżih fuq dan is-settur għaliex jafu li hemm ħafna nies jaħdmu fih. Il-ħafna tbeżih li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista huwa purament biex jipprova jmina l-ekonomija. Il-Partit Nazzjonalista tista' tgħid illi lu issa fuq kampanja ta' 4 snin, anke fuq livell sfortunatament internazzjonali, jipprova jnawwar wieħed mill-ikbar suċċessi ta' dan il-gvern, wieħed mill-ikbar suċċessi ta' Joseph Muscat. Għax xaf li jekk jipprova jnawwar dak is-suċċess finalment, politikament il-Partit Laburista jista' jaqla daqqa qed jaħseb hu għal raġunijiet purament politiċi tiegħu. Ġiri ma ddejjaqx il-kap tal-Oppożizzjoni id-dur l-erba' tirjieħ tad-dinja jimmina l-ekonomija tagħna. Aħna nafu li ċertifikat wara ieħor l-ekonomija tagħna sejra tajjeb. Punt importanti ħafna li rdu nsemmu Karl. Fis-sena tal-elezzjoni il-gvern baqa' jirreġistra surplus. Aħna konna mdorrijin. Kif ġejja l-elezzjoni, il-gvern jonfu bla doċċ biex letteralment jipprova jakkwista l-aħħar voti, issa qed naraw l-istorja bil-maqlub. Fis-sena tal-elezzjoni il-gvern baqa' jirreġistra surplus ikbar mit-tas-sena li għaddiet. Hemmhekk tara is-serjetà, hemmhekk tara politika finanzjarja ekonomika li hija serja. Il-kap tal-Oppożizzjoni din li ilu qed weġġaw, ħan ngħidha bir-responsabilità din, qed taħarqu qalbu għall-fatt illi aħna ksibna suċċess ekonomiku li qed igawdu minnu l-familji. Għax jaf illi s-saħħa ekonomika tagħna tista' twassal biex il-pajjiż ikompli mixru quddiem u l-elettorat ikun komdu. Allura qed jipprova jnawwara din. U b'hekk aħna ma nistgħux inħallu. L-Oppożizzjoni tipperikola dak kollu li bħala pajjiż, issa mhux bħala Partit Laburista jew bħala Prim Ministru Joseph Muscat, dak kollu li konna kapaċi niksbu f'dal 4 snin. U dan għadu biss il-bidu. Ġi ksibna dan kollu f'4 snin biss. Aħseb wara x'aħna kapaċi. Ejja ħankomplu dak il-ġejjin. Alex Saliba, kandidat tal-Partit Muscat, sorry, tal-Alex Muscat, kandidat tal-Partit Laburista fuq 8 u 11 il-distrett u Robert Boċ, grazzi ħafna tal-li kont magħna. Mela aħna nsa nifqu għal ftit tal-minuti, kif niġu l-ura se nitkellmu ma' Dr. Alfred Sant. Ibgħu magħna. L-istorja bikrija tal-Partit Laburista. Il-fondaturi, l-ewwel pjuniri, l-ewwel mexxejja, it-terrinata tan-nazzjonalisti kontra Strickland, id-dnub il-mejjet, iż-żagħżugħ Domintov. L-istorja tal-Partit Laburista f'kull żmien id-diviża taż-żgħir il-leħen tal-ħaddiema, ktieb ġdid ta' Francis Gallia. Thank you.
M'għandekx ħin u trid tevita traffiku? Għamel ix-xirja online fuq sparkylimage.com.mt u nieħdu ħsieb li waslulek l-ordni sa wara l-bib. Il-prezzijiet ta' Sparky Limage għalik minn fejn trid u fi x'ħin trid. B'investiment ta' aktar minn 85 miljun euro f'tagħmir tal-aħħar teknoloġija mill-korpi disċiplinati għandhom faċilitajiet ġodda b'sistemi avvanzati. L-armata għandha flotta militari moderna biex tħares lil pajjiżna mill-ajru, mill-ibħra u fuq l-art. Il-korp tal-Pulizija qiegħed jaġġorna m'żminijietna sabiex iħares il-komunitajiet u jiġġieled il-kriminalità. Tibdil fil-flotta ta' vetturi ta' tifi tan-nar, il-protezzjoni ċivili qed iżid l-effiċjenza f'każi ta' emerġenza. Dan sabiex niproteġuk. Introducing MyDeal. Cool modern design with A++ efficiency. With plug-and-play connectivity, your smartphone gives you total control. Just one of the many features. Starting from 550 euros. Call us on 21389389. Viżjoni u ħidma biex pajjiżna jimxi l qudiem. Biex uliedna jkollhom futur aħjar, hemm bżonn ta' viżjoni u ħidma li twassal għal riżultati li minnhom igawdu l-familji u n-negozji. Matul l-aħħar snin, il-Ministeru għall-Ġustizzja, Kultura u Gvern Lokali wettaq bosta proġetti li tejbu l-livell tal-ħajja f'pajjiżna. Dan u aktar u frott viżjoni u ħidma biex pajjiżna jimxi l qudiem. Twaqqafx dak li ksibna fl-imkien. Jekk trid inkomplu mixjin il qudiem. Fit-3 ta' Ġunju, ivvota lill-Partit Laburista. L-aqwa żmien ta' pajjiżna, mass meeting, il-ħadd, 28 ta' Mejju, mill-5 ta' nofsinhar il qudiem, il-Fosos, Furjana. Jindirizza għal dawk preżenti, il-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista, Joseph Muscat. Kunu magħna sabiex niċċelebraw flimkien l-aqwa żmien ta' pajjiżna. Sinjuri, l-għakom għattelet u l-axar parti da dan il-programmu. Nil-qa bunur l-Dr. Alfred Sant, ex-Prim-Ministru u mexxej tal-Partit Laburista, l-lum membru parlamentari Ewropew. Sallim lek, Dr. Sant. Sallim lek. Nar 3 ta' Ġunju, l-poplu Malti għandu għazla importanti għalih. Mxek? Kull elezzjoni hija għazla importanti. Din ovvjament hija għazla mill-aktar qawwija li se jkollu qudiem matul dan l-aħħar snin. Inti tajt qawwija, x'inhuma raġunijiet fl-opinjoni tiegħek? Naħseb illi il-problema kbira se tkun din jekk il-poplux konvint illi jridu komplibni fuq dak li sar dal aħħar 4 snin. Personalment inħoss li għandu jkun konvint għax kien hemm tkabbir ekonomiku jini li nsegwi l-ekonomija minn żmien u għom. Il-kredenzjali kollha. Qatt ma kien hawn tkabbir ekonomiku daqstant qawwi fil-pajjiż mill-indipendenza l-hawn naħseb jien u sostnut. Ġifieri mhux dak li jgħidu l-flash in the pan ta' darba, ma huwa sostnut u anki prevedibbli se jibqa' hekk. U mbagħad fl-istess ħin kien hemm ukoll progress soċjali fuq diversi fronti ta' libertajiet soċjali Ewropej biex ngħidulhom hekk. Imma anki wkoll kisba soċjali dak li għandu x'jaqsam mal-faqar nagħmlu mod. Illi diverġenza bejn il-faqar u s-sinjuri u n-numru ta' nies li kienu friski u ta' faqar, il-gvern inexxielu inaqqasa. Ħaġa li naħseb jien unika f'pajjiżna f'dal aħħar 20 sena, 30 sena. Issa il-gamb li hija din se nkomplu niblu fuqha jew le. U naħseb illi huwa kruċjali li wieħed jifhem illi min ikun qed imexxi huwa parti suċċess miksub. Mhux jiġifieri kull naħad jista' tagħmilha. Kien hemm Parti Nazzjonalista fil-Gvern għal snin twal fejn ma rnexxilux iġiba din il-ħaġa kien jiftaħar meta kienu kien hemm tkabbir ekonomiku ta' 0.5% 1%,
għanna reġistrajna bej 3 u 5 b'dol aħħar snin. Sostanzjali. Ġifieri tagħmel differenza meta timexxi. U effettivament irridu waslu l-messaġġ li din hija xi ħaġa rridu nkomplu nibnu fuqha, mhux we take it for granted. Din hija sqarrija importanti biex ma naħduwix for granted. Hemm barra però il-poplu Malti tiġi bombardjat minn sensiera ta' proposti fuq proposti min-naħa tal-oppożizzjoni mexxija minn Dr. Simon Busuttil. F'opinjoni tiegħek inti fl-esperjenza ta' ekonomista, esperjenza bħala politiku wkoll, il-poplu Malti għandu joqgħod attent għal dan it-tip ta' wedid? Fem, meta tkun f'elezzjoni, kampanja elezzjoni, kull partit ikun qiegħed u qiegħed u qiegħed u qiegħed. Naħseb illi l-Partit Nazzjonalista għandu bdil problema li fondamentalment il-messaġġ tiegħu f'din l-elezzjoni huwa negattiv. Jiġifieri negattiv, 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 u dik ħażin. Dik ħażin għall-image tal-partit, ħażin biex tikkonvinċi lin-nies, għax in-nies ma jridux negattività biss. Allora biex iwiżen in-negattività tiegħu qed ikollu iwiegħed bl-addoġġ. Imma il-wedijiet jiżolqu meta jkunu magħmulin bil-mod kif qed isiru. Allora nemmen jien illi din hija kruċjali, minn għandek xi ħaġa li hija negattiva għaddejja ħin kollu, qed tipprova tattiha billi ddaħħal numru ta' wedijiet illi ħafna darba ma jorbtux ma' xulxin. U allura tajjeb illi min ikun qiegħed jifli x'inhu għaddej, iħares ukoll lej ir-rekord. Lej ir-rekord soċjali u r-rekord ekonomiku taż-żewġ kontestanti tal-Partit Laburista minnaħa u tal-Partit Nazzjonalista mill-oħra. Bħala ekonomista, meta tisma' aħbar ukoll bħallum li l-Gvern irreġistra surplus finanzjarju għal-tieni darba issa kien għalaqna sena li għaddit 100 miljon u din id-darba issa fl-ewwel tliet tas-sena għandna 21 miljun euro oħra. Ovvjament għandek iktar manovrabilità min-naħa tal-gvern tal-ġurnata, però kemm huma importanti sinjali bħal daw fuq il-kelma kompetenza kif fissirha l-Prim-Ministru Joseph Muscat. Kruċjali li tara kif ġiet surplus. U naħseb jien l-aktar ħaġa importanti meta ngħidu hemm surplus li hija xi ħaġa unika, mhux biss hemm surplus, imma surplus ma ġiex bl-awsterità. Jiġifieri ma ġiex biss sikkart iċ-ċinturin. Għax jekk tħares lejn 89 pajjiżi oħra taż-żona tal-Ewro, risqin jew għandhom is-surplus ukoll. Ma fil-maġġoranza kbira tal-każi, li forsi għall-Ġermanja at the margin, kollha permezz ta' politika ta' awsterità. Jiġifieri sikkart iċ-ċinturin, tnaqqis ta' spiża tal-gvern f'kuntest fejn l-ekonomija tagħhom ma tantx kienet qed tikber laqas. Jiġifieri dak ifisser li kien hemm biżijiet soċjali li żdiedu fuq iċ-ċittadini. Malta hija unika b'da' sens, mhux biss is-surplus u nħidu gost bih, xikultant surplus ifisser li qed jekk ifisser kif bħal dar pajjiż li qiegħed tfaddal. Tfaddal jew ma tonfoqx fl-investimenti jew kellha qed iżżid il-biżijiet soċjali. Sorry, ma tantx jiena konvintu mbagħad li dak huwa surplus benefiċjali, tibda benefiċċju. Fil-kastana le. Kastana is-surplus ġi fuq kuntest fejn espansjoni ekonomika kienet hemm, il-vantaġġi soċjali żdiedu u għadhom qed jiżdiedu hemm perspettiva li jiżdiedu b'mod realistiku u naħseb dak hija l-aktar ħaġa kruċjali li rridu nisħu fuqha. Surplus ħaġa tajba, ħaddieħor forsi qed iġib surplus ukoll jew qed iġib surplus, mhux kif ġibniha aħna permezz ta' tkabbir ekonomiku u ta' żieda fil-benefiċċji soċjali. Allura, dan il-miraklu ekonomiku li qed ngħixu f'dawn iż-żminijiet. Allura, ovvjament ikollok sezzjoni ta' nies li tista' tgħid li huwa minn xalfejn noqgħod nimur nivvota, mhux importanti. Imma jekk ikolli nistaqsik, kemm huwa importanti issa il-vot biex dak li għandna llum ikompli għaddej? Ċara, kull vot jiswa, kull vot jgħod, u kull min jemmen illi mixin fi triq it-tajba u għandna gvern li ta' bilħaq mexxa l quddiem u konvint minna dejjem. Rrid jorġi vota. Ma tistax tgħid u hija kellna maġġoranza ta' 30,000 35,000 fl-aħħar elezzjoni żgur se tibqa' hemm parti minnha anke jekk tonqos. Le, dak huwa argument żbaljat, kull vot jiswa. Elezzjoni kif naf personalment tista' tintilef bi ftit mijiet ta' voti u allura huwa kruċjali li kull min jemmen
fl-għazla li għati prezenta Joseph Muscat u l-Partit Laburista fil-Gvern għandu joħroċ jivvota kosta kollox. Dr. Fitzant, nirringrazzjak ħafna tal-ħintijak maħna, l-ħintana skada. Signori, aħna ġeddu l-appuntament għana l-nar it-tnejn fil-6 nofs, pero l-lejla fl-għaxa, fejn l-għaxa l-għaxa kwarta l-lejla, wara l-Prim Ministru Joseph Muscat jitem il-dibattitu tiegħu flimkien ma' l-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil wara il-programm Xara Bank fuq Television Malta. Se nkunu qed nanalizzaw dan id-diskors jiena flimkien ma' Luke Dalli u Kristin Dalli u bil-mistidna tagħna fil-studio speċjali li ħejjejna propju għal din l-okkażjoni. Minnaw fit ieħor jibdew One News ibgħu magħna fuq One Television. Il-komplement ta' serata tajba, saħħit.